Grazzi ħafna, insellem is-semmija kollha ta' Radio 101 inqalkom għal din l-intervista flimkien miegħi live il-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni Dr. Simon Busuttil. L-ewwel net insellimlek Dr. Busuttil għal din l-intervista. Insellem ukoll is-semmija kollha ta' Radio 101. Din l-intervista tissir fil-kuntest ta' l-aħbarijiet li ġraw fl-aħħar sigħat u anka fil-jiem li għaddew. Fi 17 ta' Novembru kien hemm l-isparatura tard filgħaxija li saret mix-xufier tal-Ministru Manuel Mallija. Minn hemmhekk ħarġet stqarrija tal-Gvern u mbagħad l-istorja komplet tevolvi. Sakemm nhar il-ġimgħa li għadda dan l-istazzjon żvela telefonati li saru mill-ħin tal-isparatura sa prattikament il-ħin li ħarġet l-istqarrija. Iġifieri il-11 u 14 il-minuta. Hemmhekk f'dawk it-telefonati li saru bejn l-Aġent Kummissarju, il-Kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia u anke il-persuna li sparat it-tir ix-xufier tal-Ministru Manuel Mallija, Paul Sheehan, hemmhekk smajna li fl-istqarrija fejn qalu li dawn kienu biss warning shots, fil-fatt it-telefonati li saru qabel ma ħarġet l-istqarrija kemm il-Ministru Manuel Mallija u anke l-Kap tal-Komunikazzjoni kienu jafu li dawn ma kienux warning shots, kienu tiri indirizzati li laqtu il-karozza. Illum il-ġurnali ħarġu anke il-porters ħarġu parti oħra mill-recordings. Mill-recordings li saru dakinhar. U hemmhekk dan juri wkoll li anka l-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex jagħti id-dell li ħarġu dawk ir-recordings fuq il-kap tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Kert Farrugia u anka l-involviment tal-Prim Ministru f'dan il-każ, illum ħarġu recordings ġodda biex jagħtu dan il-każ. U f'dan l-iżvilupp kollu nixtieq billi nibda Dr. Busuttil. Nistaqsik x'inhuma il-kummenti tiegħek wara dan l-iżvilupp kollu li sar issa fl-aħħar prattikament 48 siegħa. Lord bonġu lilek mill-ġdid, bonġu mill-ġdid li semmija. Fabian, li għandna huwa gvern illi qiegħed jinqela f'żejtu. Il-gvern qiegħed fi stat ta' paniku u disperazzjoni jipprova jgħidilna dak li hu iridna nisimgħu u mhux il-verità. Il-gvern li għandu d-dmir, l-obbligu illi jgħid lil poplu darba għal dejjem il-verità sħiħa u xejn ħlief il-verità, minflok qed jipprova jisqina xi ħaġa li hu jrid illi aħna nisimgħu. Qiegħed jipprova jatti il-verità. U fil-fatt, ir-recording li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru lill-Gvern illi kja dalodu biex nisimgħu dak li jridu, juri li l-Gvern f'dan l-istadju diġà rema lill-Aġent Kummissarju tal-Pulizija, diġà rema lill-Ministru Manuel Mallija u qiegħed jiffoka biss biex jipproteġi lill-Kap ta' Komunikazzjoni Kert Farrugia u biex jipproteġi allura lill-Prim Ministru innifsu. Mela li għandna llum huwa gvern li mhux qiegħed jipprova jgħidlek il-verità, imma li qed jipprova jagħti xturu. Immaġina x'sitwazzjoni qegħdin fiha. Gvern, nirrepeti, illi mhux qed jgħidlek il-verità imma li qiegħed jipprova jagħti xturu. Gvern illi għamel froġa papali u aktar ma jkompli għaddej minflok jirranġa billi jgħid il-verità, aktar qiegħed ikompli jaffiġa. Aħna ninsabu irrabjati u disgustati bid-diżonestà politika tal-Prim Ministru illi qiegħed jippermetti dan kollu isir. U aktar ma jdum il-Prim Ministru, aktar ser jiżdiedu u mhux jonqsu is-suspetti, id-dubji tan-nies għal mistoqsija sempliċi. Jien nista' nemmnu lill-Prim Ministru tiegħi? Kulħadd, il-poplu kollu għandu dritt li jkollu Prim Ministru illi jista' jemmen il-kelma tiegħu. Imma minflok dak li qed naraw jiġri llum huwa Prim Ministru li minflok jgħidlek il-verità aktar moħħu biex jagħti xturu. Ġifieri it-telefonati ta' dalodu, il-recordings li instamaw dalodu, anka recordings ta' nhar il-ġimgħa. L-ewwel nhar il-ġimgħa kien hemm recordings fejn tefgħu
der ċar l-involviment li Kert Farrugia l-uffiċċju tal-Prim Ministru kienu jafu li dawn ma kienux warning shots. Dalodu, recording sa dalodu. Inaqsulek forsi iġeluk temmen iktar li ma kellux xaqsam Kert Farrugia li ma kellhom xaqsam l-uffiċċju tal-Prim Ministru? Mhux talli inaqsu minn dak li għadna aħna, talli jikkonfermaw dak li għadna aħna u ngħidlek għaliex. L-ewwel net kif għattajjeb int aħna meta ħarġu it-transcripts mill-medja tal-Partit Nazzjonalista kien diġà ċar illi kienu jafu b'kollox il-Ministru Manuel Mallija, l-Aġent Kummissarju Rej Zammit u Kert Farrugia, il-kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru nnifsu. U allura ħana staqsejna l-mistoqsija kif dan Kert Farrugia f'2 nofs ma ċempilx lil Prim Ministru biex jinformaħ x'qiegħed jiġri, issa llum ħarġu biċċa recording min-naħa tal-Gvern. U jiena ngħid skużi, mela l-Gvern la għandu r-recordings, għaliex ma ħareġhomx kollha? Jista' jispjegalna għaliex ħareġ biċċa biss? Għaliex il-Gvern jew jekk għandu kollox, joħroġ kollox, għaliex ħareġ biċċa biss? Li l-medja toħroġ dak li għandha tifhimha. Imma li l-Gvern għandu kollox u jażel li joħroġ biss parti minna biex jiddefendi lilu nnifsu biex jagħti xturu hija kbira wisq u tkompli turi kemm l-attentat huwa issa f'dan l-istadju attentat f'paniku u f'sitwazzjoni ta' disperazzjoni illi jagħtu xturhom qed joħorġu biss parti mir-recordings. Però anki dik li ħarġu ma semmix biss warning shots. Issemmi wkoll il-kliem ċar kemm il-tir tajtu. Ġifieri Kert Farrugia qed jisma' kemm il-tir tajtu. Kif tistaqat il-kliem kemm il-tir tajtu jew inkella il-kliem taħ żewġ tiri tinterpretom tiri fl-ajru. Kif jistaqat? Il-kliem anke mir-recording li ħareġ il-Gvern stess, il-kliem tiri fl-ajru ma jissemmew qatt. Kienu mela invenzjoni ta' Kert Farrugia li issa nafu li hu kitibha l-istqarrija uffiċjali u għalhekk issa daħlet mhux biss ir-responsabbilta politika ta' Manuel Mallija illi hija ovvja u ċarissima, imma r-responsabbilta politika wkoll tal-Prim Ministru għaliex jekk il-kap tal-komunikazzjoni tiegħek kien jaf mela allura kont taf int. U biex turina jekk kontx taf jew le, jintlabt il-bieraħ lill-Prim Ministru sfidajtu ippubblika ir-rekord tat telefonati li inti għamilt u rċevejt bejn id-9:15 u l-11:15 ta' filgħaxija ta' dik il-lejla tal-inċident. Sissa għaddew 24 siegħa. Il-Prim Ministru għadu ma ppubblika xejn, ippubblika biss din il-biċċa recording għax din hija biċċa recording li jaqbel lilu. Imma anki dik ma jistax jaħrab mill-fatt illi qed tajt u tirreferi bl-aktar mod ċar kemm il-tir tajtu. Taħ żewġ tiri. Aħna bil-Malti qed nitkellmu. Dan il-kliem bil-Malti jista' jinftiem biss illi spara fuq ħaddieħor u mhux fl-ajru. Biex ma ngħidx ukoll illi dan juri illi Kert kien qiegħed jisma' mingħand Rej Zammit l-Aġent Kummissarju li l-Aġent Kummissarju kien qiegħed ukoll fuq il-linja ma' min spara. Mela allura inti tieħu l-informazzjoni ma' min spara? Ma' min illum huwa akkużat b'attentat taqtil? Min hemm tiċċekkja l-verità? Mingħand min spara? Ta' pajjiż demokratiku li qegħdin ngħixu fih li l-Gvern joħroġlok stqarrija. Mingħand b'informazzjoni mingħand min spara? Flok Kert Farrugia jgħidlu sekonda ħansaqsi lil min qed jinvestiga. Mela lil min spara? U terġa' ibiddel il-kliem li sema' mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija, issa huwa ċar li l-Kummissarju tal-Pulizija dawn remewh kompletament. Għax huwa impossibbli li jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu wara r-recording illi ħarġulu. Imma huwa ċar ukoll illi Kert Farrugia anki minn din ir-recording biss. Aħseb wara minn oħrajn illi l-Gvern għadu ma kellux il-kuraġġ joħroġ. Anki minn din biss kien jaf li kienu sparati tiri lejn id-direzzjoni ta' persuna oħra. F'dawn il-call logs, f'dawn it-telefonati, kien hemm il-konverzazzjonijiet bejn kemm il-xufier tal-Ministru Paul Sheehan u kien intermedjarju l-Aġent Kummissarju Kert Farrugia.
X'fiha ħażin li kien hemm il-kuntatt bejn il-kap tal-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Prim Ministru Kert Farrugia u dak li spara t-tiri. Ara, l-ewwel net, meta jkollok xena ta' delitt, meta jkollok inċident ta' din in-natura, għandha tkun il-pulizija li toħroġ l-istqarrija, mela jindaħal l-Uffiċċju tal-Prim Ministru? Għalfej jindaħal dan? Għalfej ċempel lill-aġent kummissarju biex jgħidlu x'ġara ħalli noħroġ l-istqarrija jien? Mhux sinjala li xrid taħawwad xi ħaġa? U għamel froġa papali, għamel one big fine mess. Mess għamel dan. U issa hemm bżonn li l-Prim Ministru inaddaf il-froġa li għamel billi jerfa' ir-responsabbilta politika. Jiġifieri għandek raġun. Ma kellu qatt jintervjeni il-kap ta' komunikazzjoni tal-Prim Ministru meta kellek inċident u meta l-pulizija kellha titkellem. Ġab l-informazzjoni u kiteb li ritu. Għax dan imkien l-aġent kommissarju mu qiegħed jgħidlu illi kien hemm hit and run. Imkien f'din it-telefonata ma qallu ġew sparati żewġ tiri fl-ajru. Imkien ivvintom hu. U jekk ivvintom hu ma qalx lill-Prim Ministru bihom. Ma qallux Prim Ministru jiena smajtu jgħidli kemm il-tiru tajtu, imma ser nikteb tiri fl-ajru. Ma qallux hekk lill-Prim Ministru għax kieku jiena l-Prim Ministru ngħidlu għajdli eżattament x'qallek. U ngħidlu kemm il-tir tajtu ma jfissirx tiri fl-ajru ta' dak li ngħidlu, għalhekk jiena qiegħed nisfida mill-ġdid lill-Prim Ministru sabiex jippubblika jekk m'għandu xejn x'jaħbi, jekk qiegħed jgħid il-verità urina. Ippubblika il-kollog, ir-rekord tat-telefonati li daħlulek fuq il-mobile tiegħek jekk għandek iktar minn wieħed fuq il-mobiles tiegħek u li għamilt int bejn il-ħin tal-inċident u l-ħin illi fihom ħarġet l-istqarrija uffiċjali tal-Gvern. U mhux biss, anki l-SMSs biex inkunu nafu x'komunikazzjoni il-Prim Ministru kien jaf. U qiegħed nisfida wkoll il-Prim Ministru li joħroġ ir-recordings kollha. Għaliex hekk titlob is-serjetà mhux li gvern joħroġlok biċċa recording, imma li joħroġ ir-recording kollha. U ma nistax nifhem kif il-medja ma taqbis fuq il-Prim Ministru tgħidlu laħriġ li dik il-biċċa tini r-recording kollha jekk tridni nemnek. Trini r-recording kollha. X'jiġifieri Prim Ministru joħroġ biċċa recording meta għandu kollox? Għaliex li l-ġurnalisti tagħna kellhom biċċa tifhimha, għaliex dik il-biċċa ġabu. U f'dik il-biċċa hemm provi skjaċċanti illi dawn in-nies kienu involuti, illi kienu jafu b'kollox, inkluż Manuel Mallija, saħansitra qabel li ħarġet l-istqarrija uffiċjali imma l-Prim Ministru jaf kollox, kien jaf kollox, għandu ir-recordings kollha. Jien nisfidah, oħroġ il-kollog, oħroġ ir-recordings sħaħ u oħroġhom minnu fih jekk trid illi inti titwemmen. Il-Prim Ministru meta mistoqsi li qed jgħid li qed jistenna il-rapport tal-inkjesta. Inkjesta li qed tinvestiga il-Ministru Manuel Mallija. Issa prattikament daħlu fix-xena diversi persuni oħra, daħal l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Se tkun issa id-deċiżjoni wara li toħroġ l-inkjesta, deċiżjoni tal-Oppożizzjoni. Mela l-ewwel nett, li l-inkjesta hija inutli kif qalet mill-bidunet l-Oppożizzjoni hija ċara għal kulħadd. Għaliex aħna għadna mill-bidu dan kien cover-up. Kulħadd jaf illi dak li ħareġ il-Gvern mhuwiex korrett, kulħadd jaf, sinjal li kien hemm cover-up. Sinjal li kien kif għadna aħna fil-bidu. Dan issa kompla jiġi pruvat. Mela l-inkjesta kienet inutli mill-bidu. Għaliex f'din il-kwistjoni li hemm bżonni li tintrefa' r-responsabbilta politika. Aħna l-interess tagħna mhux li ngħidu min spara jew ma jisparax, li ngħidu min ser jerfa' f'dan il-pajjiż ir-responsabbilta politika. Mela l-ewwel nett din kienet u għada inkjesta inutli. It-tieni, kif qed tajt tajjeb inti, Fabian? L-inkjesta qiegħda tinvestiga jekk Manuel Mallija għamilx il-cover-up. U dejjem għandu responsabbilta politika u ma nistax nifhem x'qed jagħmel hemm, imistu diġà tneħħa. Jew jekk għandu diċenza jitlaq u stess. Imma issa hemm kwistjoni oħra. Kemm kien jaf Kert Farrugia, kemm kien jaf il-Prim Ministru u din l-inkjesta mhux ser tinvestigahom ta' għaliex it-terms of reference tagħha hi li tinvestiga lil Manuel Mallija. Din mhix ser tgħidilna x'kien jaf il-Prim Ministru u huwa dak li rridu nkunu nafu aħna.
Aħna rridu nkunu nafu jekk dal-Prim Ministru f'pajjiżna hux qiegħed jigdeb lin-nies u x'qiegħed jagħtihom biċċa mill-verità jew nkella il-verità sħiħa. Ġifieri iva, l-inkjesta mhux biss kienet inutli mill-bidu, imma hija aktar u aktar inutli issa għaliex l-affarijiet żviluppaw. Sirna nafu veritajiet illi m'għandniex nistennew l-inkjesta għalihom fuq nies oħrajn inkluż Kert Farrugia u l-Prim Ministru nnifsu. Semmejt li l-Ministru missu diġà rriżenja, ġifieri qabel l-inkjesta. Għaliex missu diġà rriżenja qabel toħroġ ir-riżultat ta' għaliex mit-transcripts illi ħarġu mill-medja tal-Partit Nazzjonalista m'hemm l-ebda dubju illi Manuel Mallija kien jaf b'dak illi ġara qabel ħarġet l-istqarrija u allura kien parti mill-cover-up. Kien jaf illi dak li ħareġ Kert Farrugia ma kienx il-verità, dik hija raġuni. It-tieni għax hu l-Ministru responsabbli mill-Pulizija. Ejja ma ninsewx, anki jekk hu ma kellux jaqsam xejn personalment u xorta irrid jerfa' r-responsabbiltà għaliex hu l-Ministru responsabbli minn dak is-suġġett u n-nies li ilu votaw. In-nies ma votawx għal Rejza Mead l-Aġent Kummissarju, in-nies ma votawx għal Kert Farrugia jew kellha Surġent li resqu l-qorti, in-nies votaw għal Joseph Muscat u għal Manuel Mallija għalhekk huma jridu jerfgħu ir-responsabbiltà politika. Manuel Mallija imissu diġà tneħħa. Bit-transcripts illi ħarġu m'hemmx dubju li l-pożizzjoni tiegħu m'għadix tenibbli sakemm il-Prim Ministru ma jridx jinjora kompletament dak li qed iħossu n-nies. Imma nirrepeti, millum il-qoddim, anzi, mill-mument il-ġimgħa fil-għaxija li tħarġu it-transcripts mill-Media Link, hemm kwistjoni oħra li hija x'kien jaf sew il-Prim Ministru. U l-Prim Ministru għandu id-dmir, għandu l-obbligu illi l-poplu Malti jgħidlu il-verità fuq x'kien l-involviment tiegħu u tal-uffiċċju tiegħu. Għaliex f'dak il-każ jekk hu kien involut, allura jitjerfa' ir-responsabbiltà politika u wkoll. Kieku ma kienitx għall-medja, prattikament, ma nafx jekk taqbilx miegħek. Dan kollu li għandna fidejna sal-lum, sa dalgħodu, temmen li kien joħroġ forsi anke fl-inkjesta dan li ħarġet il-medja sal-lum? Ara, li kieku ma kienx għax-xogħol tal-medja, għax-xogħol tal-oppożizzjoni, għax-xogħol tal-medja indipendenti. Kieku għadna b'verżjoni waħda llum f'dal-pajjiż li sar inċident, illi fl-inċident kien hit and run, illi ġew sparati żewġ tiri fl-ajru, daqshekk biss kieku nafu. U l-attella xi ħadd akkużat b'attentat taqtil ta' di mhix ċajta di attentat taqtil. U la nafu x'kien l-involviment ta' Manuel Mallija, u la nafu x'kien l-involviment ta' Kert Farrugia, u la nafu x'kien l-involviment ta' Joseph Muscat, nafu biss li kien hit and run b'żewġ tiri blajru. Għax il-gvern dak biss sqina li kienet gidba kompletament. U allura iva, għandek raġun, imnalla kienet l-oppożizzjoni, imnalla kienet il-medja indipendenti. U ngħid il-medja indipendenti, mhux il-PBS. Mhux il-PBS. U għawek mill-ġdid nerġa' nfakkar illi l-PBS illi huwa mħallas mit-taxxi tagħna wkoll. Għaliex aħna wkoll ċittadini ta' dan il-pajjiż, aħna wkoll inħallsu t-taxxi, aħna wkoll għandna dritt għal servizz onest mill-PBS. Il-PBS illi jaqa' taħt ir-responsabbiltà ta' Manuel Mallija. U allura l-PBS lil min qiegħed jipprova jiddefendi. Lil min qiegħed jagħti servizz? Lil Manuel Mallija u l-Joseph Muscat jew lill-poplu? Hija pastazata illi l-PBS it-transcripts li ħareġ il-medja tal-Partit Nazzjonalista jinjorom. U issa l-biċċa recording li joħroġ il-gvern iġiba mill-ewwel. Imisshom jistħu. Intkom imħallsin mit-taxxi tagħna wkoll. Jekk m'intkomx kapaċi tkunu indipendenti u onesti, allura warbu. Imma li żguri li l-PBS ma jistax jibqa' responsabbiltà ta' Manuel Mallija. Ma jistax jibqa'. Il-PBS irid jagħti servizz il kulħadd. Mela insellem iva lill-medja indipendenti għaliex grazzi għalihom qiegħda toħroġ il-verità u grazzi wkoll għax-xogħol kbir li għamlet l-oppożizzjoni. Iva, nieħdu l-mertu aħna wkoll għaliex li kieku ma kienx għall pressjoni illi għamilna aħna kieku l-verità ma ħarġitx f'dal-pajjiż. Grazzi, Dr. Busuttil, il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Simon Busuttil tal-ħin li sid biex kont magħna għal din l-intervista. Jiena ġejt fit-tmiem ta' din l-intervista nħeġġitkom biex tibqgħu aġġornati fuq is-sit elettroniku maltarightnow.com. Insellmilkom.